Ftit wara li tħabbret il-mewt ta' Daphne Caruana Galizia, diversi esponenti ewlenin fix-xena politika Maltija ħarġu reazzjonijiet tagħhom dwar dan l-att barbaru li kien għadu kif seħħ. Min tal-ewwel ikkummentaw kienet il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca li qalet li tinsab ix-xukjata b'dak li ġara u appellat għal kawtela u rispett lejn il-kumplament tal-membri tal-familja ta' Caruana Galizia. Dan huwa mument li għandi niskusna l-koll, huwa mument li jxokkja lill-pajjiż. Dan huwa dellit mill-iktar faħsi. U allura nerġa' nappella lil kulħadd biex ikun meqjus fi kliemu. L-użu tal-midja soċjali għandha tintuża b'mod meqjus u rispettuż u ma jsirux ġudizzji. Għandna niftakru li hemm familja milquta hemm muliet u żewġ is-Sinjura Caruana Galizia. U għandna nuru solidarjetà. Qed titlob id-diċenza, verament aħna poplu li kapaċi nolew il-fuq minn kwalitwa xi ħaġa meta jkun waqt bħal dawn, illum qed titlob id-diċenza li nagħmlu. U allura wkoll biex nassiguraw li l-ġustizzja ssir ħalli kont l-aħjar interess tal. F'kollegament telefoniku waqt edizzjoni speċjali ta' One News, l-Speaker Angelo Farrugia appella l-għaqda u appella wkoll biex in-nies iżommu l-kalma biex inħallu l-ġustizzja tieħu l-kors tagħha. Li apparti il-wiet għandu jżomm l-għaqda li dejjem għandu jżomm tal-pajjiż tagħna, minn ħawara noqgħdu attenti anke kliem li fuq wieħed jista' jitfa' lemma law biex wieħed ikun kemm jista' jkun attent u kawt biex ma ssirx l-ebda ħsara inutili. Anki s-soċjetà ċivili tkellmet dwar dan l-omiċidju. Fost dawn kien hemm stqarrija mill-Malta Gay Rights Movement li tat il-kondoljanzi lil familjari ta' Caruana Galizia u appellat lill-awtoritajiet biex jagħmlu ħilithom biex isiru l-investigazzjonijiet neċessarji ħalli dawk responsabbli jitressqu quddiem il-ġustizzja.